Saret l-ewwel laqgħa pubblika biex nies minn kull spettru tas-soċjetà jgħidu tagħhom dwar ir-riforma tal-midja soċjali. Fuq dawk preżenti, rappreżentanti ta' ditt mhux governattivi mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, psikologi, social workers, edukaturi u professjonisti oħra li jaħdmu mill-qrib mat-tfal u żgħażagħ. Fost l-interventi li saru kien hemm dak ta' Dr. Aron Zamita Pap, fundatur tal-NGO Be Brave, imwaqfa biex tiġġieled il-bullying. Bħalma jġib l-isem tal-għaqda sostna li hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet kuraġġużi, speċjalment fid-dawl ta' studji li juru l-impatt negattiv tal-midja soċjali fuq is-saħħa mentali tat-tfal, inkluż nuqqas tarqat u użu eċċessiv ta' pjattaformi diġitali. Nafu li l-algoritmi tal-pjattaformi qegħdin waslu tfal żgħar għal pornografija, għal ċertu materjal ta' abbuż li mhuwiex appropriat għall-età tagħhom u aħna qegħdin ngħidu hemm bżonn tfal sa 16-il sena li jkunu fuq il-midja soċjali, m'aħniex qed ngħidu li taqta' aċċess għall-internet jew għat-teknoloġija, m'aħniex qed ngħidu ma tedukax dwarhom dal-affarijiet, però qegħdin ngħidu bħal m'hemm affarijiet oħra fis-soċjetà li mhumiex tajbin għal tfal ta' ċertu età, l-istess hija l-midja soċjali. Minnaħa l-oħra mhux tal-istess fehma Dr. Patrick Camilleri, lettur fl-Università ta' Malta, li wissa kontra projbizzjoni totali tal-midja soċjali għat-tfal u żgħażagħ u enfasizza l-importanza tal-edukazzjoni u l-ħsieb kritiku. Imbilli aħna naqbdu u ngħidu isma' it-tfal ta' 15-il sena ma jistgħux jużaw is-social media ma tagħmilx sens u ma tagħmilx sens mhux għax naqbel magħha jiena, imma jekk aħna fl-iskejjel se ndaħlu ġadaħanna il-computers, it-tfal tajnhom it-tablets. Mela aħjar nagħlmek kif għandek tużah b'mod kostruttiv, b'mod kritiku, b'mod ta' ċertu dixxiplina, onesta, milli ngħidlek tużaħx. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li sa issa r-rispons għal din il-konsultazzjoni kien pożittiv ħafna, b'interventi li jenfasizzaw il-konsegwenzi tal-midja soċjali fuq il-ġenerazzjoni l-ġdida, b'mod partikolari l-ansjetà fost iż-żgħażagħ. Qalet li huwa importanti li nirrikonoxxu li l-midja soċjali għandha kemm aspetti pożittivi kif ukoll negattivi u li l-Gvern irid jaġixxi b'responsabilità. Spjegat li lan tal-konsultazzjoni pubblika huwa li jinstemaw l-opinjonijiet kollha u li riforma ma tkunx kopja ta' modelli barranin, iżda adattata għar-realtà u l-kuntest lokali. Sostniet li din ir-riforma mhijiex maħsuba biex tillimita l-libertà tal-espressjoni, iżda biex tistabilixxi standards etiċi ċari li jipproteġu l-tfal u l-żgħażagħ f'dinja diġitali li qed tinbidel pass maġġel ħafna.